Dan il-programm ser jiġi mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd. Insellmilkom, jien Lorjana Brinkat, nagħtikom merħba l-ġimgħa ta' Kamra Sportiva. Il-programm li jżommkom aġġornati fuq il-programmi kollha li dan in-netwerk ser joffrilkom matul din il-ġimgħa. Illejla ser naraw xi skeda li qed inlestu għalikom is-segwaċi tagħna għal bejn il-15 u l-21 ta' Marzu li ġej. Matul il-ġurnata tal-Ħadd ser ningħaqdu f'diversi kollegamenti diretti ma' Milano fejn l-editur Antonello Abela ser ikun preżenti għal-logħba Inter kontra Napoli li ser ikollna mis-Serje A Taljana. Inter kontra Napoli ser tkun waħda mit-tliet logħbiet li mbagħad se niddiskutu fid-dettall nhar it-Tlieta 19 ta' Marzu fid-9 b'xandiera diretta tal-programm Mix Zone. Flimkien mal-editur Antonello Abela dakinhar ser ikollna fl-azzjoni lil Karl Parnis għal Roma kontra Sassuolo u lid-duo kompost minn Brady Buġejja u Julian Grixti għar-reazzjoni tagħhom għall-logħba Manchester United kontra Liverpool FC mill-kwarti tal-finali tal-FA Cup. L-24 ta' Marzu fit-8 jkollna programm ieħor, din id-darba rrekordjat is-sensiela Mix Zone. F'dan il-programm ser nisimgħu l-kummenti ta' Karim El Brashi għall-logħba Chelsea kontra Leicester City. Mark Schembri ser jiddiskuti Juventus kontra Genoa u Joseph Magri li ser jirreaġixxi għall-konfront bejn Verona u Milan. Il-ħamis 21 ta' Marzu fit-tlieta joħroġ il-video introduzzjoni taċ-ċirkwit tal-Bert Park f'Melbourne fejn fit-tmiem il-ġimgħa ta' wara ser ikollna l-Grand Prix tal-Awstralja tal-Formula 1. Dan il-video ser joħroġ in kollaborazzjoni ma' Velocity Esports Racing. Il-ħamis stess fit-8:30 jirritorna l-programm Botta u Risposta fejn matulu l-editur Antonello Abela u Roberto De Brincat ser ikunu qed jintervistaw lill-eks coach tat-tim nazzjonali Malti Pippo Psajla. Infakrukom fl-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube fejn fih tistgħu issibu sew dan il-programm kif ukoll il-programmi kollha l-oħra tagħna ftit mumenti wara li dawn jintemmu. Sakemm nerġgħu niltaqgħu bħalhom ġimgħa jien Lorjana Brinkat nirringrazzjakom tal-li segwejtuna u nagħmel appuntament magħkom għall-programm li jmiss. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Binkies Pizza Madness tal-Pjetà għal pizzett ta' kwalità bi prezzijiet għall but ta' kulħadd.